B'investiment ta' 10 miljun euro qed isir restawru bini mill-ġdid ta' ħitan tas-sejjieħ ta' aktar minn 25 km u xogħlijiet oħra f'diversi widien f'ħames siti differenti f'Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi stqar li proġett bħal dan jippreserva l-pajsaġġ ċawċi filwaqt li jkun provdut ambjent aħjar lill-bdiewa. Il-Ministru għal Għawdex saħaq li dan l-investiment se jibdel lil din il-gżira f'waħda ekoloġika. L-iskop ewlieni tiegħu huwa li nipproteġu il-ħamrija milli tintelef, insaħħu wkoll l-aċċess u anke l-viżwal ta' dawn l-istess seliqi għal fl-aħħar mill-aħħar għall benefiċċju tal-bdiewa tagħna, però apparti minn hekk dan kollu wkoll ser iwassal għal kampanja rurali li tkun aktar attrajenti b'ħitan mibnija skont is-sena għal daw kollha li propju żuru Għawdex. It-tieni proġett li għaddej f'Għawdex qed isir b'investiment aktar minn 76,000 euro li bih it-Teatru Astra tas-Soċjetà Filarmonika La Stella fir-Rabat se jieħu dera ġdida. Il-proġett Identity of an Island jinkludi spazju ġdid għall eżibizzjonijiet dwar aspetti differenti tal-istorja Għawċija. F'Mejju tas-sena d-dieħla dawn se jintużaw f'serje ta' avvenimenti li se jantiċipaw jum ir-Rabat. Hawnhekk il-Ministru Clint Camilleri qal li bekk l-artisti Għawċin se jkomplu jaraw it-talent tagħhom jingħata l-ħajja u jitgawdi mill-pubbliku. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi qal li b'proġetti bħal dawn se tkompli tissaħħaħ il-pożizzjoni ta' Għawdex. Dan il-proġett li qed ikun anke finanzjat permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea mill-Programm Leader huwa mezz ieħor kif inkomplu ninvestu aktar fondi tal-Unjoni Ewropea b'mod dirett fil-lokalitajiet. Huwa proġett li spazji li forsi ma kinux qed jintużaw ġewwa din il-binja se jkunu qegħdin jagħtu spazji ġodda illi jsaħħu kemm Għawdex ikun attrajenti.